Fl-ewwel dikjarazzjoni pubblika tiegħu wara li sar magħruf li se jkun is-Sindku tal-Mosta, Ivan Bartolo prova jimmina lil Edwin Vassallo, issa deputat parlamentari. Dan billi qal li hu kontra l-proġett tal-parkeġġ fi Pjazza Rotunda, għalkemm sa ftit tal-ġimgħa ilu kien spalla ma' Edwin Vassallo f'konferenza tal-aħbarijiet li fiha ntqal li l-Kunsill Lokali tal-Mosta jappoġġja s-seħħa ta' Proġett Malta biex fiċ-ċentru tal-Mosta isir parkeġġ. Pożizzjoni li warajha kellha l-barka tal-Kunsill Lokali. Iżda quddiem il-Prim Ministru Bartolo qal li ma jridx il-parkeġġ fil-Pjazza tal-Mosta. Diskors li ma kienx mistenni, tant li l-Prim Ministru Joseph Muscat staqsa jekk din hijiex il-pożizzjoni uffiċjali tal-Kunsill kollu. Għaliex f'dak il-każ, tenna l-Prim Ministru, il-Kunsill għandu jinforma lill-Gvern b'mod uffiċjali bil-bidla f'fehmtu. Kif sa ftit ta' żmien ilu, il-Kunsill kien favur u parteċipi f'dan il-proġett tal-Gvern biex tittaffa l-problema ta' parkeġġ fil-qalba ta' din il-lokalità. Proġett importanti, kif statistiċi jindikaw li hemm 22,000 vettura reġistrata fil-Mosta u r-Rotunda u ċ-ċentru tas-saħħa weħidhom tul l-2015 ġibdu lejhom iktar minn 1,000,000 persuna bejn turisti u pazjenti. Din l-istqarrija ta' Ivan Bartolo faċilment tkun interpretata bħala moss elettorali biex jirbaħ il-punti fil-konfront ta' Edwin Vassallo, li wkoll huwa kandidat tal-Partit Nazzjonalista fuq il-11 distrett. L-aġir ta' Bartolo fil-fatt qed ikun meqjus bħala l-ewwel ċans li qed idaqqa lil kompetitur tiegħu fuq l-istess distrett anke għaliex kien hemm xi mostin li opponew il-proġett minħabba biżgħat ta' xi impatt fuq ir-Rotunda. Dan minkejja li Proġett Malta spjegat li kemm il-darba jinbet xi dubju dwar xi impatt fuq ir-Rotunda, il-proġett ma jsirx. Tant li fuq il-Kumitat Tekniku brabta mal-proġett sansittra hemm rappreżentant tal-Kurja tal-Arċisqof.